F'email mibgħut mill-MP Laburista Cyrus Engerer li sħabu l-Euro Parlamentari, id-deputat Laburista jikkonferma li Roberta Bela se l Labor f'pajjizna. U jifraħar l-Prim-Ministru għal dan il-pass storiku biex Malta t-legalizza l-abort. Psajrus Engerer jajt li dan u pass fil-direzzjoni t-tajba. fl Enġerer Engerer l frażi terminazzjoni tat-għala u jitlob li sħabu biex anke huma jappoġġaw l-gvern ta' Roberta Bela. L-email kienet iffirmata minn Engerer u mill-MPS Sofie Intveld u Predargmatic. Fil-bidu ta' din il-ġumma, 13 laqda li skont huma hija prerogattiva tal-mara li t-determina kem l-estat ir-riskja biex tkompli għala. Dan fil-waqt li referew għal-lemendi fil-kodiċi kriminali bħala liġi tal-abort. Konferma ċara li l-gvern ed id l-abort meta mandux mandat elettorali. minnaħal l ohra l-Partit Nazjonalista ed iżom pozizjoni iebsa kontra l-introduzzjoni tal-abort.